Id-diskussjoni brabta mal-4-Day Week għandha tkun ibbażata fuq livell nazzjonali, kemm fuq il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol kif ukoll bħala neċessità għal kwalità tal-ħajja. Dan ħareġ mill-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent on Sunday fejn tkellem dwar in-neċessità ta' diskussjoni msejsa fuq ir-realiżmu u dialogu bbażati fuq il-flessibilità u s-sens komun. L-editur faħħar id-diskussjoni xpronata miż-żewġ unions maġġuri tal-ħaddiema kif ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn għaraf il-ħtieġa ġenwina il l-kwalità tal-ħajja tal-impjegati titjieb bilan li jitlaħaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin mal-familja. L-editur kompla jgħid illi l-pożizzjoni tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem hija waħda illi żżomm fi ħsiebha kemm il-ħin fuq il-post tax-xogħol kif ukoll il-ħajja personali madankollu qabel dwar l-importanza li jintlaħaq bilanċ u mhux tittieħed deċiżjoni li totta l kulħadd, propju kif insista l-istess kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Fil-waqt li fl-editorjal issemmew l-isfidi li din il-proposta tista' ġib magħha kemm minħabba l-kondizzjonijiet varji tax-xogħol, kif ukoll li hija bidla qawwija mill-mentalità li bħala pajjiż ilna mdorrijin biha snin twal, l-editur jgħid illi id-diskussjoni m'għandix titwaqqaf. L-Independent tfakkar fil-ħtieġa tal-innovazzjoni u tinsisti illi m'hemmx għalfejn il-ħsieb jibqa' mwaħħal ma' prattiċi passati. Al kuntrarju, fl-editorjal isemmi kif Malta għandha tibqa' konsistentement tinvesti fost oħrajn fit-teknoloġija, fid-diġitalizzazzjoni u fit-taħriġ tal-impjegati bl-investimenti bħal dawn iwasslu possibilment għal tnaqqis fin-numru ta' sigħat tax-xogħol mingħajr ma tonqos il-kompetittività. Intqal kif id-diskussjoni tal-4-Day Week għandha tiġi kkunsidrata bħala opportunità li fejn hemm tieqa fejn jista' jsir xi ħaġa tiddaħħal u fejn huwa ta' sfida ma tiġix imposta iżda tinstab soluzzjoni. L-editur saq li dan is-suġġett jimmerita diskussjoni nazzjonali sabiex il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tkompli taqleb għall-aħjar.